jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Waqt li fl-aħħar jiem sar magħruf li aktar minn 3500 persuna f'pajjiżna inqalgħu mill-livell ta' faqar estrem, is-sitwazzjoni fil-bqija tal-Ewropa hi kompletament l-oppost. ċifri maħruġin mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO jindikaw li sena li għaddiet l-att ta' persuni f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa fostna naqas bi 3517 li jfisser li wieħed minn kull 7 persuni li kienu f'din il-kundizzjoni ta' vulnerabilità fl-2022 sa sena wara raw titjib fl-għajxin tagħhom. Bil-maqlub iċ-ċifri pubblikati din id-darba mill-Eurostat juru li madwar l-Ewropa kien hemm żieda fl-ammont ta' dawk f'qagħda ta' ċaħda materjali severa. Meta wieħed iħares lejn il-pajjiżi bl-akbar żieda fil-faqar assolut, l-aktar li jispikkaw huma Spanja u l-Ġermanja. Fi Spanja kien hemm żieda ta' 662,000 persuna f'sitwazzjoni ta' ċaħda materjali severa, waqt li l-foqra fil-Ġermanja żdiedu b'594,000 persuna. Jekk wieħed minflok iħares lejn l-akbar żieda tal-foqra f'perċentwali, din ir-riżultat fid-Danimarka fejn kien hemm żieda ta' xejn inqas minn 54%. Imma anke fil-Finlandja pajjiż ieħor meqjus bl-aħjar livelli tal-ħajja kien hemm żieda qawwija ta' 45%, waqt li fi Slovenja kien hemm żieda ta' 41%. Anka pajjiż b'sistema ta' servizzi soċjali meqjusa fost l-aqwa fid-dinja, l-Iżvezja, is-sena li għaddiet kien hemm żieda f'dawk f'qagħda mill-aktar vulnerabbli. Skont l-NSO il-porzjon tal-popolazzjoni Maltija mċaħħad b'mod sever huwa ta' 4.1%. B'kuntrast fil-Ġermanja ir-rata hi ta' 6.9% u fi Spanja 9% aktar mid-doppju ta' Malta. Ir-riżultat miksub fl-2023 għal pajjiżna kien l-aqwa osservat minn bdiet tinġabar din l-istatistika mill-Eurostat. Ir-rekord preċedenti kien dak tal-2017 meta r-rata kienet ta' 4.3%. Iċ-ċifri tal-Eurostat jindikaw li l-att Ġermaniżi li qed ikollhom problemi jħallsu l-kontijiet żdied minn 5.9% għal 8.1%, waqt li f'Malta l-att naqas minn 6.1% għal 5.7%. Fil-Finlandja wkoll il-proporzjon ta' dawk bi problemi biex iħallsu l-kontijiet tela għal 9.5% minn 7.7% sena qabel. Fl-Iżvezja kiber għal 6.7% minn 6.2% u fi Spanja tella saħansitra għal 13.6% jew kważi darbtejn u nofs dak f'Malta. Malta hi l-uniku pajjiż fl-Ewropa fejn il-prezzi tal-enerġija u tal-fuels inżammu stabbli fil-waqt li madwar iż-żona euro mill-2020 l-hawn kien hemm żieda medja ta' 43% fil-prezz tad-dawl u ta' 24% fil-prezz tal-fuels. Dawn waslu biex bil-maqlub ta' Malta żdiedu l-familji Ewropej mhux kapaċi ilaħqu mal-kontijiet.